tadin jablaġi Għawnin trivi rajtajjeb tirani Maratonja issewa għaddis Għawn taqawni dak li kell tas-sema Waħadni ma jibnek l-aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija hija għalek b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu bidjanti sal-mewt, Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa tal-għodu skont l-intenzjoni ta' Simon Gallia. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoq ilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani, Eżis, jekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna u li lanqas lill-Ibnu stess ma ħafirha imma taħa għalina l-koll, kif ma jagħtiniex ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla, Alla stess u dak li jiġġustifikawhom. Min se jikkundannawhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu, it-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Bħalma hu miktub, minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħal naċ għal-qatla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la il-mewt u la il-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la iż-żmien tissa u la tal-ġej, la seta, la l-għoli u lanqas il-font u ebda ħlieqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-Mulej. Salvani Mulej fit-tieba tiegħek, salvani Mulej fit-tieba tiegħek. Int Mulej Sidi, aqbes għalija fġieħ ismek, eħlisni fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax jiena msejken u fqajjar u qalbi muġuwa ġewwa fija. Salvani Mulej fit-tieba tiegħek. Enni Mulej Alla tiegħi, salvani fit-tieba tiegħek. Ħajaraf li dan u emil tiegħek li dan Mulej int għamiltu. Salvani Mulej fit-tieba tiegħek. Nizzaħħajr ħafna lil Mulej f'ġemma kbira ta' nies infaħru għax hu joqgħod fuq il-lemin tal-fqajjar biex isalvah minn dak li jaqtawilu għal-mewt. Salvani Mulej fit-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja.
imbierek is-Sultan li ġej f'isem il-mulej, slim fis-sema u glorja fil-għoli tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. Dak il-ħin stess resqu fuq Ġesu xi Fariżej u qalulu: Mur itlaq minn hawn għax Erodi jrid joqtlok. U qalilhom: Morru għejdulu lil dak il-volpi. Ara, jiena nkeċċi x-xjaten u nfejja il-mart illum u għada. U fit-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. Madankollu, illum u għada u pitada jeħtieġ nissok tat-triq tiegħi għax m'għandux ikun li profeta jinqered barra minn Ġerusalemm. Ġerusalemm, Ġerusalemm, int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibatlek Alla. Kemm rid niġbor lil uljiedek bħalma l-roqqa tiġbor il-flieles tagħha taħt ġwenħajha u int ma ridx. Ara, darkom ma tiħalluwilkom ħerba u ngħidilkom li m'intomx se terġgħu tarawni sa dakinhar li tgħidu imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb isisħuti sfida li l-kol kemm aħna inħabtu wiċċna magħha fil-ħajja kultant hija l-qtieħ ta' qalb u xekk. Jiġu ċirkustanzi fil-ħajja li forsi jenuna u jiġu ċirkustanzi fil-ħajja li inħossu u xekk it-tentazzjoni tal-qtieħ ta' qalb, naqtaw qalbna. Nibdew naraw l-affarijiet negattivi, nibdew nħallu il-kurrenti negattivi tal-ħajja iġorruna magħhom u forsi jiġbduna l-isfel magħhom, iżisħuti. U li min hija l-aqwa arma kontra l-qtieħ ta' qalb, għax ovvjament il-koll nafu li l-qtieħ ta' qalb mi għamlinniex ġejt, l-qtieħ ta' qalb ħsara biss jagħmlilna u xekk. Ovvjament hemm ħafna għajnuniet biex niġġieldu l din problema. L-ewwel ħaġa rridu noqogħdu ħafna attenti fil-ħajja li ma nispiċċawx neħlu man negattiv. Il-famuż eżempju tat-tazza nofsa vojta u nofsa mimlija. Kulħadd għandu fil-ħajja il-pożittiv u n-negattiv. Imma jekk aħna niffissaw fuq in-negattiv, nibdew naraw kollox negattiv, mhux hekk? Allura, eżisħuti, irridu noqogħdu attenti biex inżommu bilanċ fil-ħajja. U allura anke lil moħħna rridu ngħinuh billi niġġieldu n-negattività, niġġieldu il-pessimizmu, ngħinu lil xulxejn, inħobbu lil xulxejn eżisħuti. Min mhux kapaċi jħobb, allura ma jistax ikollu l-paċi f'qalbu ta'. U allura eżisħuti għalhekk il-qarri tal-kelma tal-Alla jagħmlilna ħafna ġid. Għax jittrenjana u jmexxina f'dik li l-iktar ħaġa importanti tal-ħajja li hija r-rispett u l-mħabba lejn xulxin. Ma nafx tajtux każ illum l-ewwel qari mill-Littra ta' San Pawl ir-Rumani huwa waħda mill-isbaħ paġni tal-Iskrittura mqazza eżisħuti ta'. Ħanerġa' hekk infakkarkom xi versi verament qawwija. Jekk Allu magħna, min jista' jkun kontra tagħna, eżisħuti? Nemnu għadin jew le? Jekk nemnu ta' bilħaq li Alla jħobbna, ma ninsewx li n-negattività u l-pessimizmu huma tentazzjoni tax-xitan ta' waħda mill-ar tentazzjonijiet anzi, għax ix-xitan x'ħan waqgħana fin-negattività u l-pessimizmu. Imbagħad jibda ifesfes, walla tiegħek fejnu, walla tiegħek abbandonak, walla tiegħek ma jħobbokx u min jaf jeżisti xejn. Nafuhom dawn u xekk eżisħuti aħna dawn it-tentazzjonijiet tant komuni u li kultant aħna laqas nintebħu bihom għax naħsbu li t-tentazzjoni tax-xitan ma biss biex tisraq jew biex toqtol jew ma nafx xiex u xekk. Imma dawn huma tentazzjonijiet mill-iktar fini, infatti
Innu taf ftit l-ewwel tentazzjoni tax-xitan fil-Bibja dik kienet. Ix-xitan jittenta lil-Eva u jgħidilha Alla qalilkom ma tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. Qaltu le, mis-siġra tan imma dak għax jaf. Innu taf ftit kien qed jipprova jagħmel nissel dubju fl-imħabba tal-Alla. U dik ix-xitan għadu jagħmilha sal-lum. L-ikbar tentazzjoni hija meta jnissel fina dubju dwar l-imħabba tal-Alla. U San Pawl jiġġildilha dil-mentalità billi jerġa' jgħidilna eżisħuti niftakruha din. Jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? Isimgħu kif tkompli. U li lanqas il-libnu stess ma ħafirha imma taħalina l-kwoll kif ma jagħtinix kollox miegħu. Xi tfisser? U li lanqas il-libnu stess ma ħafirha. U li lanqas il-libnu stess ma żamma għalih. Alla tant ħabna, mhux biss ħalaqna, mhux biss tagħna d-dinja b'kull ma fija u kull ma neħtieġu, ma saħansitna tagħna l-iktar ħaġa żgħiża għandu lill-ibnu stess. Dak qed jgħidilna San Pawl. Jekk Alla kien lest jagħtina lill-ibnu stess, kif ma jagħtinix kollox miegħu? Mela meta nitolbuh xi ħaġa lil Alla ma jtijinniex, ma jfissirx li ma jħobbniex. Eżisħuti, anzi, ifisser li għal-ġittana qed jagħmel hekk. Ma rridux ninsew eżisħuti li kultant aħna u forsi sikwejt aħna lil Alla nitolbuh xi affarijiet u x'hekk nitolbuh xi ħaġa li nkunu minn għalina li taġi għalina u Alla fl-erf infinit tiegħu ikun jaf li mhijiex taġi għalina. Li fl-aħħar mill-aħħar Alla ħares qatt tbedna minnu jew tbedna mis-salvazzjoni ta' dejjem kollha jrid is-sibt li ġej il-qaddis inkollha u l-ħadd lejt tal-irwieħ. L-ar ħaġa li tista' tiġrilna aħna eżisħuti li Alla ħares qatt nitilfu l-Alla għal dejjem. U jekk Alla jtina xi ħaġa, ixinej li se tirriskja u x'hekk se tpoġġina f'riskju li nitilfu lil Alla. Tkun l-ar ħaġa li jista' jagħtina Alla ma jtienniex ħaġa bħal din ovvjament. U mbagħad ikompli San Pawl. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stessu li jiġġustifikhom. M'għandniex għax naqtaw qalbna laqas quddiem id-dnub tagħna eżisħuti. Nagħmlu ħilitna biex ma nidimbux imma meta niżbaljaw ma naqtawx qalbna mill-imħabba tal-Alla. Għax Alla tagħna lill-ibnu li jħassar dnubietna jiġġustifikhom hekk kif isser. Alla li jieħu fuqu, Ġesu li jieħu fuqu d-dnub tagħna. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet, qed jgħidilna. Jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Araw eżisħuti bliema mod tant sabiħ San Pawl jispjegalna l-imħabba tal-Alla lejna. Imbagħad ikompli min-naħa tagħna. Allura min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbejt id-dwejjaq. Kemm qari sabiħ eżisħuti, kemm hekk nixtieq inħeġġixkom. Sibu ħin illum u mmeditawh, issibuh fuq l-internet jew fittxuh b'xi mod jew ieħor littra ta' San Pawl ir-Rumani, kapitlu 8, versu 31 il-qudiem il-bqija. Imbagħad għandna l-Vanġelu tal-lum li jkompli miegħu u x'hekk. Xi Fariżej li lil Ġesu jgħidulu itlaq għax Erodu jrid joqtlok. It-tentazzjoni tal-biża' nnutaw, it-tentazzjoni tal-tiħ ta' qalb. Ma Ġesu ma jaqax għalija. Morru għajdulu l-dak il-volpi, għara jiena nkeċċi x-xaten u nfejja il-mart l-lum u għada. U t-tielet jum nasar fit-tmim tiegħi. Madankollu, il-lum u għada u pitada jeħtieġ li nissokta fit-triq tiegħi. Ġifieri Ġesu ma jibżax mit-teddida ta' Erodi. Għax m'għandux ikun li profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġesu ma jibżax mit-teddejt, però fl-istess kien jiftaħ għajnejn il-bniedem. Ġerusalem, Ġerusalem, int li toqtol il-profeti, qed jipprova jiftaħ għajnejn il-poplu tal-Alla eżisħuti li jiftaħar huwa l-poplu tal-Alla. U fl-istess kien jippersegwita l-mibaw tal-Alla, mhux Erodi biss, kien jippersegwitah u jippjana biex jaħles minnu eżisħuti. U mbagħad ikompli. Kemm ridt nixbor lil-lodiedek bħal mal-roqqa tiġbor il-flieres tagħha taħt ħajja u int ma ridx. Il-mulej jista' jgħid dan Alla ħares qatt għalina u għal żmienna. Il-mulej li dak li jitlob minna mhux biex nagħmlu xi pjaċir lilu. Kemm aħna boloħ ħafna drabi naħsbu li niġu l-Knisja biex nagħmlu xi pjaċir l-Alla.
jew nobdu l-kmandamenti, nibnu ħajjitna fuq il-Vanġelu naħsbu biex nagħmlu xi pjaċir lil Alla. Nkunu qegħdin nagħmlu l-ikbar żball li nistgħu nagħmlu eżis ħuti meta naħsbu hekk. Ara darkom ma tiħalluwilkom ħerba qed jgħidilhom Ġesu. Mhux b'kastejk imma r-riżultat tal-imġiba ħażina tagħhom eżis ħuti. Da qed jirreferi għal erda ta' Ġerusalemm li seħħet fis-sena 70 Ġesu meta r-Rumani ġew u jeqirdu l-Ġerusalemm. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej eżis ħuti. L-ewwel nett biex narfu li tieħ ta' qalb huwa dejjem tentazzjoni qatt ma jiġi minn Alla. It-tieni nafdaw u nemmnu fl-imħabba tal-Alla li ma tabbandunana qatt kif qalilna San Pawl. It-tielet rridu nagħmlu l-parti tagħna imma niġġieldu n-negattività u nagħmlu l-parti tagħna b'mod speċjali f'dan li qed jgħidilna Ġesu. Li narfu li Alla huwa magħna. Li meta nisimgħu l-kelma tal-Alla u ngħixuha qegħdin inħallu l-Alla imexxina hu fit-triq tiegħu. It-triq it-tajba għall-ġid tagħna u għall-ġid ta' dawk li nħobbu eżis ħuti. Nitolbuh il-mulej jagħtina l-grazzja biex dan messaġġ tam ta' żejs u qawwi tal-kelma tal-Alla nożżuh f'moħħna u f'qalbna u ngħixuh kuljum. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Alla l-missier lanqas l-ibnu stess ma ħalisa imma taħalina l-koll. Mibdulin bil-mħabba tiegħu. Inresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ntennu għal glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej għal glorja ta' Kristu. Sabiex l-Ispirtu qaddis talla iqajjem dejjem profeti ġodda fil-Knisja nitolbu għal glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej sabiex kull awtorità tkun għal ġejt u l-paċi fid-dinja nitolbu għal glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej sabiex kull bniedem li hija tibati ifakkarna fil-passjoni ta' Kristu li bija ksibna s-salvazzjoni nitolbu għal glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej sabiex aħna nirbħu l-ħażen ta' madwarna bit-tajjeb tagħna nitolbu għal glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Ħankomplu nitolbu għal paċi eżis ħuti fid-dinja l-Ukrajina, l-art imqazzam il-ġdejt, is-Sudan u ħafna postijiet oħra fejn hemm il-ġlied u l-gwerer. Nitolbu biex il-bnedmin jingħaqdu ħajjerdu l-inġustizzji l-kbar tad-dinja li huma l-gwerer u l-faqar. Nitolbu għal ħutna mill-quta minn dak l-uragan li qed jaħkem rib il-Messiku fil-Gulf of Mexico bħalissa dawk li nitolbu għal dawk li tilfu ħajjithom u dawk li qegħdin ibatu l-konsegwenzi eżis ħuti. Ma quddiem magħna għandna ħafna anzjani u morda nitolbu ħafna l-anzjani għal morda għal persuni bi bżonnijiet speċjali għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti mod speċjali forsi persuni li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nofrulu t-talba tagħna. Missier ħanin li għamilt lil Ġerusalemm il-belt tal-fidwa tagħna qawwi il-poplu tiegħek fil-mixja wara ibnek lejn Ġerusalemm tas-sema fejn miegħu u mal-Ispiritu Santu inti tinsab msebbaħ u mbierek issa u għal dejjem. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin noffrulek. Naddafni Mulej ħżunitej u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares Mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalejk bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha,
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk Allu magħna, min jista' jkun kontra tagħna żisħut? Alla tant ħabna li lanqas żamma għalih, lanqas ħelisa lill-ibnu l-għażejs, imma taħ għalina l-koll. U mhux 2000 sen ilu issa, dik l-Ewkaristija. L-Ewkaristija huwa l-mod li bih aħna insiru ħaġa waħda mal-misteru tal-ħajja, l-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu issa. Isa qed tiġri issa Ġesuti, dik l-Ewkaristija, xi grazzja kbira. Alla tant iħobbna, ejjew għalhekk ngħixu din l-imħabba, fl-imħabba tagħna lejn Alla u l-imħabba tagħna lejn xulxejn. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Sieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Jistgħu li tidħol dak is-sarf tiegħek, iżda jitkellmu waħdek. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
sagrament ta' mħabba u slim fik ruħna ssib il-far bla tmiem. Ħanejdulu grazzi bil-qalb il-Mulejzi sħuti għall-Ewkaristija, dar rigal, l-ikbar rigal li Alla jista' jagħtina x'jagħtina lilu nnifsu, u llum il-ħamejs propju l-jum li jfakkarna li Ġesu tagħna dan is-sagrament u x'hekk bħal dan il-jum. Ħanejdu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulejn li s-sagramenti tijek jatuna l-grazzi li fihom jinsabu, biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li jissa qegħdin nagħmlu taħġbijat bi Kristu Siedna. Ħanejdu bil-qalb 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, u hekk nitolbuha l-Omna Marija li tbedna mill-qtieħ ta' qalb billi tkattar fina l-fiduċja fi bina Ġesu, li nemmnu ma niddubitaw qatt li Alla jħobbna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.